Toga, kappell u serata li matula snin ta' ħidma u sija twal ta' studju ikunu rikonoxxuti. Fl-Università ta' Malta bdew matul il-jum ta' tlieta iċ-ċerimonji tal-gradwazzjoni li se jaraw 3265 student jirċievu dak li tant tinkaw għalih. Bl-ewwel studenti li gradwaw uffiċjalment huma dawk mill-Fakultà tal-Arti u l-Istitut tal-Istudji Ewropej. F'dawn iċ-ċerimonji tal-gradwazzjonijiet, is-sodisfazzjon u l-ferħ ma jkunx biss fost l-istudenti li akkumpanjati minn ġenituri kburin joħonqu s-sala ewlenija tal-Università. Iżda hemm element ta' kburija anke fost it-tmexxija tal-Università ta' Malta. Sentiment li qasmu magħna Andrew Azzoppardi, id-dekan tal-Fakultà tisħieħ fis-soċjetà. Hija il-festa li kollha l-Università f'dan iż-żmien, ġifieri il-festa fejn nies li jkunu ħadmu magħna, l-istudenti huma il-partners tagħna li nkunu ħdimna magħhom matul dawn is-snin tarhom naturalment jiggradwaw. Hija fakultà kbira huma ħafna d-dipartimenti li għaw ta' il-fakultà u allura l-fatt li tara dawn in-numri ta' studenti kemm żgħażagħ kif ukoll xogħol minnhom ta' matura li qed jiżdiedu n-numru tagħhom hija inkoraġġanti ħafna, hija xi ħaġa pożittiva ħafna. Fid-dinja tal-lum taf kemm taf qatt mhu biżżejjed u ħafna mill-istudenti jażlu li jkomplu jistudjaw wara li jiksbu baċellerat. Fil-fatt din is-sena mal-1021 student se jiggradwaw f'livell ta' masters u dottorat mill-Università ta' Malta. Statistika li hija ta' sodisfazzjon għar-rettur tal-Università ta' Malta il-Professur Alfred Vella li spjega rekord ġdid ta' dawk l-istudenti li jġibu dottorat fir-riċerka. Ifisser li qed impoġġu fuq is-suq, ħanejt nużad il-kelma, tpoġġi fuq is-suq tax-xogħol, aktar nies b'abilitajiet illi jkunu kapaċi jagħmlu differenza ta' kwalità ogħla minn a bachelor degree. Il-bachelliera huma importanti kif huma il-master, però l-ogħla degree, the highest degrees li huma d-dottorati, l-Ewropa temmen illi huma rridu jagħmlu differenza. L-appell tal-akkademiċi jibqa' biex filwaqt li l-istudenti jirrealizzaw aktar kemm l-edukazzjoni hija ċavetta tas-suċċess, l-akkademiċi nfushom ikomplu jgħinu biex aktar studenti jirnexxu.